24 sena, daqshekk ilha tittella l-maratona oħloq bis-sima f'Dar San Giuseppe Santa Venera li fi tmiem il-ġimgħa li ġej se terġa' tinbidel f'posta divertiment għall-familja kollha. Matul is-60 siegħa ta' xandir fil-maratona oħloq bis-sima se jinġabru fondi għal missjonijiet. 60 siegħa kontinwi ta' xandir u ġbir ta' fondi b'appoġġ għall-ħidma tad-Dar ta' San Giuseppe u l-missjonijiet fil-Peru, il-Pakistan u l-Filippini. Anke d-Dar San Giuseppe fejn bħalissa 15-il tifel qed jingħataw kemm minħabba sitwazzjonijiet diffiċli fil-familja se tibbenefika minn dawn il-fondi. Fil-fatt fost il-proġetti li għalihom se jinġabru l-fondi hemm it-tlestija ta' 3 appartamenti ġodda, appartamenti għaż-żgħażagħ tad-Dar San Giuseppe li jgħalqu 18-il sena. Dan biex ikollhom post sigur minn fejn jibdew ħajja aktar indipendenti. L-iskop tagħhom hija li t-tfal tagħna stess meta ma jistgħux jibqgħu iżjed ikollhom l-ispazju u l-post. Per eżempju għandna ħsieb li minn se jidħol fl-università u minn ikollu bżonn dil-indipendenza fl-istess ħin mhux se jidħol fl-ispejjeż kbar, tifhem. Imma aktar minn hekk forsi anki jkollu naqa' mentoring minn ħatana. Oħloq bis-sima taħdem ukoll bris il-missjonarji Maltin. Fl-aħħar 23 sena nġabru aktar minn €1,000,000 li jgħenu biex jinbnew skejjel u kliniċi jitqasmu ikel u mediċini jinbnew djar għall-familji fil-bżonn u twettqu diversi proġetti ta' edukazzjoni u saħħa. Jisom il-missjonarji ma jgħejjewx jibqgħu għaddejjin b'dil-imħabba sabiħa u solidarjetà u taħseb li mhux se tasal fil-verità Alla jipprovdi. Ġifieri aħna nemmnu ħafna fil-provvidenza. Ovvjament dawk kollha li se jgħinuna dan il-weekend hija il-provvidenza tagħha mhux hekk. Matul il-maratona se jsiru kollegamenti diretti mal-missjonarji Maltin barra minn Malta. Fl-istess waqt se jittella spettaklu mużikali u attivitajiet tal-familja kollha. Il-pubbliku jista' jsegwi l-maratona fuq l-istazzjonijiet lokali.